Il-ħadd waqt il-ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista kompla l-attakk fuq kull minu ta' twemmin laburista fejn ġew deskritti mill-ġdid bħala xi faxxa tas-soċjetà li inferjuri għal bqija. F'kumment simili għal dawk lil membri ewlenin tal-establishment tambru ta' spiss daqs li kieku huma biss l-intelligenti, Matthew Vella, kandidat nazzjonalista għal kunsill tal-Mellieħa, iddikjara sfaċċatament li l-votanti laburisti mhumiex intelligenti u dan skontu għal raġunijiet li għafhom kulħadd. Ħafna drabi fuq social media jew anke meta nkunu qed nitkellmu bejnietna nikkritikaw il-partitarji laburisti li forsi mhumiex daqshekk ħankun naqaskiet intelligenti. Issa, ir-raġunijiet nafuhom għala. Din mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista u esponenti tiegħu għajjar lil laburisti ignoranti u b'nuqqas ta' intellett. Dan jagħmluh regolarment l-esponenti tal-establishment kemm b'diskorshom kif ukoll jiktbu fosthom l-eks kandidat li qatt ma nġabar Kevin Kassar, ħaten Beppe Fenekadami, il-blogger Manuel Delija, l-avukat Andrew Borg Cardona u l-eks ambaxxatur fis-Smin Gvern Nazzjonalista John Vassallo fost oħrajn. Kemm il-darba jisħqu li minħabba li l-Partit Laburista jinsab fil-Gvern, il-pajjiż u marit jew marit b'kanċer, anke jekk dan ikun ifisser ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi.